Point of order. Din il-frażi li s-soltu nisimgħu fil-bini tal-Parlament meta deputat ikun irid jagħmel punt dwar xi ħaġa li tkun intqalet f'dibattitu issa ser tirrappreżenta wkoll dokumentarju ġdid li se jixxandar fuq One. Id-dokumentarju ser jixxandar it-tnejn fid-9:15 flaxija u ser jimmarka l-100 sena mit-twaqqif tal-Parlament Malti. One News tkellem mal-moħħ wara dan id-dokumentarju Mark Farrugia li spjega kif it-telespettaturi ta' One ser jesperjenzaw il-100 sena ta' storja tal-Parlament Malti. Se nagħtu rikapitolazzjoni ta' x'ġara matul dal-100 sena fl-istorja parlamentari u fl-istorja tal-elezzjonijiet min kienu l-kandidati, min kienu l-Prim Ministri, kif marru l-partiti, kemm kien hemm partiti li ħarġu l-elezzjonijiet f'dawn il-100 sena, affarijiet bħal dawn jistennew in-nies. Id-dokumentarju jitlaq mill-loti tal-Kostituzzjoni tal-1921 u twelid tad-demokrazija parlamentari f'pajjiżna biex imbattina taħarsa lejn l-istorja tal-vot f'Malta u s-27 elezzjoni li saru f'pajjiżna fl-aħħar ċentenarju. Farrugia spjega li fl-istess dokumentarju ser jaqsam l-esperjenzi parlamentari tiegħu Carmenu Vella. Se jkollna wkoll intervista ma' Carmenu Vella. Carmenu Vella illi jagħmel 38 sena membru tal-Parlament, esperjenza vasta, se jrakkuntanna uħud mill-affarijiet li għadda minnhom meta kien fil-Parlament, meta kien membru parlamentari, meta kien Ministru għaliex Carmenu Vella kellu ir-ruoli differenti. Id-dokumentarju ser ikun miżawd fatti interessanti oħra bħal pereżempju li kienu d-deputati li qasmu l-Kamra, in-nisa li kellhom suċċess fl-elezzjonijiet, il-kandidati li kisbu l-akbar appoġġ u l-istorja wara l-privileġġ parlamentari. Ser tingħata wkoll ħarsa mill-qrib lejn x'wassal biex ix-xena politika Maltija tibqa' ddominata minn żewġ partiti politiċi ewlenin